Għal darbohra grazzi għal Beauty Inbox ħanitkellmu ma' Hilda Farrugia fuq il-prodotti li għandna qudiemna. Kif inti? Grazzi ħafna, tajba, grazzi. Illum ġejn nitkellem dwar il-problem solvers, il-biodroga sewwa. Il-biodroga l-aħħar darba tkellimna dwar il-well-being, issa ħan nitkellmu dwar il-problemi. Il-problem solvers tal-ġilda tagħna. Illum x'għandna qudiemna? Mela għandna numru ta' serums u ħan nitkellmu anki dwar professional treatments li huma bażi ta' acids. Okay. Issa, forsi dak li kun jgħidlek acid ħanamlu ma' wiċċi biex iqaxxar lill-ġilda. Ewri, ħafna nies jafu li l-lum qegħdin nagħmlu xi trattamenti tal-aċtu fuq il-wiċċ biex inbidlu l-ġilda antika u nerġgħu nagħmlu xi trattament biex il-ġilda l-friska ikollha ċans biex tieħu nnifs u neħu dak li hemm mejjed. Imma hemm acid pills u hemm acid treatments. Iva. Vurdi jien hekk niġi nagħmel xi acid treatment ħanorob wiċċi aħmar u ma nistax nara x-xemx. Laqqa xejn. Wieħed irid dejjem jirrispetta x-xemx, però meta nitkellmu acids għandek nourishing acids, għandek skin layer smoothing acids u exfoliating acids. Għandek different kinds of acids. Fir-realtà, il-ġilda tagħna diġà għandha pH tagħha aċiduża 5.5. Jiġifieri l-ebda treatment li huwa alkaline huwa tajjeb. Fil-fatt aħna għandna different kinds of acids. Hawnhekk għandi l-AHA, alpha hydroxy acid, 5% AHA. Dana huwa wieħed mill-affarijiet li huwa skin layer smoothing, jiġifieri huwa nużawh ta' kuljum biex il-ġilda tagħna tirriġenera u tkun tidher aħjar. Infatti għandek tlieta qudiemna llum. Iva. It-tnejn l-oħra għax xi xedin nużawna, dan huwa trattament nistgħu nagħmlu mid-dar tagħna kuljum. Iva, mela għandek il-CBD Balancing and Repair Complex. Dana għal ġilda sensittiva li għandu iktar nourishing and hydrating properties l-ewwel wieħed. It-tieni wieħed peptides. Għal kontra tikmix. Meta nibdew nikbru, ikollna il-bżonn dak li jissejħu peptides, li ġuri il-kollaġen tal-ġilda tagħna jibda jitkisser, allura nużaw il-peptides. Problema oħra niltaqgħu magħha u hawnhekk għandi żewġ tipi ta' serums niacinamide u azelaic acid. Dawn ħajjejnu biex niċċaraw id-dbajja tal-ġilda tagħna. U dawn ta' min jgħid li huma kollha affarijiet li wieħed jista' jagħmel id-dar. Ok, ovvjament għal min qed jarana mid-dar jista' jċempillek ukoll personalment. In-numru għal Hilda huwa 996 333 530. Hilda tista' tkellmek eżatti fuq dak li għandek bżonn. Hemm tliet tipi differenti, nimmaġna għal ġilda differenti u problemi differenti. Apparti dawn it-trattament nistgħu nagħmlu d-dar, għandna bżonn trattament iktar professjonali ġo beauty salon? Iva, fil-fatt jeżistu individual acid treatment li fejn il-beautician tħallat il-riċetta li għandek bżonn int skont il-problema tiegħek. L-ID acid treatment li normalment inħaltu 2 jew 3 acids flimkien biex tagħmel ir-riċetta skont il-problema li għandha l-persuna. U li għandek sabiħ, ovvjament, wieħed irid jagħmel sunblock. Però wara treatment aħna nużaw affarijiet li ħajerġgħu jikkalmaw għall-ġilda bħal CBD, Balance and Repair Serum, li wieħed jintuża d-dar u fis-salon. U ta' min jgħid li jekk aħna rridu nsolvu il-problema irridu nagħmlu affarijiet id-dar kif ukoll fis-salon. Mela għal min qed jarana bħalissa, nerġa' ntik in-numru ta' Hilda fejn tista' tċemplu biex tagħmlu appuntament biex tkunu tafu aktar informazzjoni kemm fuq il-prodotti u t-trattamenti. 996 33 530. Dak huwa n-numru ta' Hilda fejn inti tista' tkellima diretta. Hilda, nerġgħu nitkellmu fuq il-prodotti llum. Għandna l-prodotti tad-dar kif ukoll semmejna dawn it-trattamenti għal iktar trattament fil-font. Iva, fil-fatt il-serums tad-dar huma 15 ml u il-prezz tagħhom huwa bejn 35 u 45 euro. Jiġifieri qed nitkellmu dwar prodott fi li tkun żgħir illa li aħna ħanażlu skont il-bżonnijiet tal-ġilda tagħna. Sirum nagħmlu ftit għat-tried biss, ovvjament. Grazzi Hilda, grazzi għall-informazzjoni u grazzi għall Beauty Inbox għal dan il-riklam fuq l-informazzjoni tal-prodotti tal-wiċċ. Grazzi ħafna.